it-tender tal-underground bins għadu ma ħareġ. Din l-ammissjoni waslet mis-Segretarju Parlamentari għall-Indafa Pubblika, Glenn Bedingfield, meta kien mistieden ma' Shadow Minister Yves Borg Bonello fuq TVM fejn fakret kif kien propju il-Partit Nazzjonalista stess li lura fl-2019 fil-programm elettorali għal-Kunsili Lokali kien propona li jsiru tali bins tal-iskart taħt l-art f'żoni turistiċi u residenzjali. Qalet ukoll kif it-tender biex isir dan il-proġett ħareġ propju wara li fawwissu li għadda. Il-Partit Nazzjonalista preżenta dokument ta' konsultazzjoni innatfu lil Malta li fih kien jinkludi il-proposta tal-bins taħt l-art. Mitlub biex jikkonferma jekk it-tender ħareġ għall-smart bins jew l-underground bins, Glenn Bedingfield ammetta li it-tender ħareġ propju għall-smart bins biss, fil-waqt li dak tal-underground bins għadu ma ħareġ. Dwar it-tender tal-smart bins dak huwa jekk rajtu huwa tender għall-smart bins mhux tal-underground. Meta ħajjoħroġ it-tender tal-underground bins? It-tender tal-underground bins. Għandi nifhem li ma ħareġ? Yves Borg Bonello tkellmet ukoll dwar l-impjant Waste to Energy li l-Partit Nazzjonalista ilu jisħaq dwaru għal dawn l-aħħar 10 snin. Proposta li għal-bidu il-Partit Laburista kien kontrija. Iżda mbagħad fl-2018 ħareġ tender li kompla joħroġ għal diversi drabi. Tender li sewa fuq 600 miljun euro. Bejsbet kollu għawek mux għed nitkelmu dwar tender ta' ftit miljoni, mux ta' 10 miljoni, 75 miljoni. mux ta' 400 miljun pal-vajtis imma 600 miljun. So meta jkollok problema ta' trasparenza u problema ta' konflitti ta' interessi grassolani minnet jitlef il-poplu. Fil-fatt dan it-tender spiċċa mifni b'akkużi serji u bi proċeduri ta' appell minħabba l-allegazzjonijiet ta' konflitt ta' interess.